Il-Kamra tal-Avukati ħadita qatta bla ħabel kontra stqarrija tal-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati u baqgħet issostni li sar żball minn 4 mħalfin li għaddew żewġ kandidati mill-eżami tal-orali meta fil-passat ingħataw il-libertà kundizzjonata dwar każ kriminali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Kamra George Hizler akkuża lill-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati li interpretat b'mod żbaljat it-terminu tal-libertà kundizzjonata. U qal li ż-żewġ kandidati kellhom rekord kriminali u għalhekk ma kinux intitolati li jingħataw il-warrant skont kif il-liġi. Huwa sostna li l-persuni kkonċernati xelfu difrew mal-ġustizzja imqar darba f'ħajjithom dawn m'għandhomx jitħallew isiru avukati. Fitra mibgħuta lil The Times, l-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati sostniet li ż-żewġ kandidati ma ngħatawx sentenza sospiża kif rapportat mill-Gazzetta iżda libertà kundizzjonata. Li traffirmata mill-Maġistrat Francesco De Pasquale żidet tgħid iż-żewġ kandidati ppreżentaw lill-imħalfin kondotta nadifa. L-avukat John Bonello tenna li la darba l-kondotta tal-Pulizija hija nadifa, iż-żewġ kandidati ma jistgħux jitwaqqfu milli jsiru avukati. Proċedura li ġiet segwita mill-imħalfin li eżaminaw il dawn iż-żewġ studenti, dawn iż-żewġ avukati, kienet korretta. Jispetta biss lil dawn l-imħalfin li jiddeċiedu jekk min jersaq qudiemhom mill-eżami huwiex ta' kondotta tajba jew le u dak iċ-ċertifikat ingħata korrettament u skont il-liġi. Intant, il-President tal-Kamra tal-Avukati iddeskriva l-kondotta tal-Pulizija bħala farsa u qal li s-sistema għandha tinbidel. Skontu għandha tkun il-Kamra tal-Avukati li tqassam il-warrants u mhux il-ġudikatura biex fi kliemu titħares il-professjoni legali f'pajjiżna. B'reazzjoni, l-avukat John Bonello sostna li m'għandix tkun il-Kamra tal-Avukati li tiddeċiedi min jingħata l-warrant għax fi kliemu nkunu waqajna fl-aktar livelli baxxi.